Peress li jena bni demetiko ħafna u nemmen ħafna fletika, jena nemmen li l-progress bordiri f-soċieta u marbut ħafna matna istad batija. Bordiri għalija soċieta illi t-progredixi, right, ija soċieta illi inħin kollu t-naqas id-batija tan-nis. Bordiri dikki għalija, bordiri jekk il-soċieta tal-lum, right? Innis ibatu inqas mis-soċjetà tal-bira, is-soċjetà Maltija set ngħid mis-soċjetà universali ta' tal-umanità, għax jiena nemmen li kulturi differenti għandhom modi differenti kif jikklassifikaw il-valuri tagħhom. Imma jien għalija jekk Malta llum pereżempju nadru alright l-annimali nadru kemm jista' jkun, you know, ma nagħmlux sara lin-nies illi you know ma. Għalija dawk huma sinjali ta' progress. Jien għalija vordiru waħda mill-affarijiet li tinkwetani ħafna u ddejjaqni ħafna fis-social media u għalhekk nevita. Is-social media ngħid il-verità hija. Tant nara affarijiet fiha li you know, imma mibnijin fuq affarijiet oħrajn valuri differenti ta' mibeda, ta' pika, ta' ġlied, ta' intolleranza. Illi ngħid imma possibbli aħna f'dan żmien kollu. Orra, għamilna tant progress f'affarijiet materjali fuq il-livell etiku m'hemmxejn ixpass il-qudiem. Vordiri l-krudeltà tagħna qed norruha b'mod differenti dak li kien qiegħed jgħid speċi in essens Foucault. Illi qedna li iktar milli indirizzata illi dak li jkun tajru jew you know tintimida or whatever, l-intimidazzjoni jsir mod iktar sottili. U dikka tinkwetani. Li tinsaqsik waħda dwar speċjat li hemm soċjetajiet oħrajn li jagħmlu speċjata l-ġerarkija tal-valuri differenti. Inti are you hesitant li taddi ġudizzju fuq dawk is-soċjetajiet minħabba li għandek speċjal l-isfond tiegħek? Bħala bniedem, il-ponent, abbjat Ewropew li speċa eċċert. U għalhekk ma taddix il-ġudizzju fuq soċjetà li pereżempju toqtolhom sesswali, għax tajt forsi għal dik is-soċjetà. Nagħdihom il-ġudizzji tiegħi. Ġieli xorta tqis li s-soċjetà tagħna li ma toqtolx l-om sesswali. Huwa progress superjuri. Le mhux superjuri, I mean hija iktar progressiva skont il-kriterji tagħna ta' progress. Ma nafx ma dik superjuri mhux. Ifhem, biex jiena nista' nasal f'sitwazzjoni fejn nista' niġġudika jekk dik hija superjuri iktar minn din, alright jiena rid inkun for diri dik it-tip ta' ikolli dik it-tip ta' oġġettività, alright, illi jiena ma nammenx li hija possibbli. Illi for diri inti tagħmel ġudizzju minn imkien. Not from a standpoint. Jiena il-ġudizzji kollha li nagħmel fuq kull ħaġa hija magħmula minn a standpoint. Vuol diri minn pożizzjoni, kulħadd għandu pożizzjoni fuq kollox. Issa li teżisti xi sitwazzjoni fejn bniedem jista' jaħseb mod illi ma jħux mhux minn xi pożizzjoni għalija impossibbli. Ma l-ewwel għamilt starija u naqbel ħafna magħha. L-insmexna inti għad li l-aqwa soċjetà għalik jew soċjetà li inti tixtieq tgħix fiha u tixtieq tara dak ix-xorta ta' progress hija s-soċjetà li timmira biex ikun hemm dejjem inqas tbatija u sofferenza. U tirriforma l-istituzzjoni. Ma taħsibx li dik hija x-xewqa ta' kull bniedem li ma jkunx li hu bħala individwu qed ngħid. Qed nisseparaw speċla l-bniedem u l-istat u speċla il-poter u l-kirbar poter. Però ma taħsibx li kull individwu għandu din ix-xewqa li ma jsoffrix b'mod inutli. Mela, tlaqna.